Ma kienx biss id-dinja tal-mediċina li jinħażżed blar, iżda ħafna oħrajn esprimew id-dieqa tagħhom għall-aħbar li ħarġet kmieni it-3 wara nofsinhar li l-kirurgu prominenti Albert Fenech kien miet. Deskritt minn bosta mhux biss bħala kirurgu bravissimu iżda l-ewwel qabel kollox bħala ġentlom. Fenech jibqa' mfakkar anke għas-sens tumorizmu tiegħu li bih kien jirnexxielu jikkalma anke lil pazjenti li kien ikollhom komplikazzjonijiet f'qalbhom. Albert Fenech kellu 70 sena u nstab mejjed fir-residenza tiegħu biċ-ċirkustanzi jindikaw li huwa miet mewta naturali. Huwa kien strumentali biex f'pajjiżna twaqqaf id-Dipartiment tal-Kardjoloġija, biċċa xogħol li wettaq flimkien mal-kirurgu kollega Alex Manche fl-1995. Fenech kien ukoll l-ewwel persuna li opera fl-Isptar Mater Dei f'Novembru tal-2007, operazzjoni li kien wettaq bi-sfond ta' mużika klassika kif kien iħobb jagħmel. Bejn l-2013 u l-2016 huwa serva bħala membru parlamentari fisem il-Partit Nazzjonalista biex wara kien ingħaqad ma' Vitis Global Healthcare bit-tama li jibni Dipartiment tal-Kardjoloġija fl-Isptar ta' Għawdex. Proġett li baqa' qatt ma seħħ u li ftit tal-jiem biss ilu l-istess Fenech iddiskrivija bħala weda fl-arja. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija wassal il-kondoljanzi tiegħu lill-familja ta' Albert Fenech filwaqt li oħrajn ħafna kienu dawk li kitbu kliem mill-isbaħ fuq il-medja soċjali biex isellmu lil dan il-ġentlom u kirurgu.